prodotti tal-ikel, spejjeż marbuta mad-dar u l-housing, ħwejjeġ, prodotti ta' kura personali kif ukoll spejjeż marbutin mas-saħħa, prezzijiet marbuta ma' oġġetti li jinxtraw għall-edukazzjoni ta' tfal. Dawn huma biss uħud mill-oġġetti li raw żieda fil-prezzijiet tagħhom fl-aħħar xhur. Bil-piż tal-għoli tal-ħajja jkompli affettwa lil ħaddiema u lil familji Maltin u Għawċin. Fil-fatt fl-aħħar jiem aktar persuni komplew jitkellmu magħna dwar iż-żidiet fil-prezzijiet u kif huma mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar bil-paga jew bil-pensjoni tagħhom. Li prodotti taħseb li qed jolew l-iktar? Il-ħajja ta' kuljum. Il-ħajja ta' Malta hija għolja ħafna. Mhux billi jgħidu l-ħajja raħset, il-ħajja għoliet mhux raħset. Is-soltu kmur tixxi oġġett ikun eżempju 75 cents, issa ġitu euro. Ġifi kollox eżaġġi issa, dik li qed nara hekk. Abetajt forsi kont tiġġemma xi ħaġa hekk. Kollox. Speċjalment l-affarijiet tal-annimali. Speċjalment l-ikel tal-annimali. Dejjem jola. Kelmitna wkoll mara barranija li tefed dawl fuq il-piżijiet li qed jikbru anke għalihom. As a foreigners, we have been struggling a lot in the last 7-8 years because the price in Malta regarding accommodation, food are increasing a lot. And despite the minimum salary is always the same, it makes even worse for most of us. That's why last year many people have to consider the option to repatriate. L-aħħar ċifri pubblikati mill-NSO jikkonfermaw dak li ilu jirrapporta Net News għal dawn l-aħħar jiem, xejra konsistenti li turi żieda fil-prezzijiet ta' diversi prodotti. Fil-fatt l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li r-rata annwali tal-għoli tal-ħajja żdiedet minn 1.47% għal 1.81%. Anke xahar għal xahar kien hemm żidiet. Iċ-ċifri jikkonfermaw li l-prezzijiet ilhom jiżdiedu b'mod konsistenti minn frar li għadda. Eżerċizzju separat li sar mill-Gazzetta tal-Gene Workers Union, it-torċa, juri li fost il-prodotti li żdiedu minn xirja bażika li tagħmel familja kull ġimgħa hemm il-kafè, il-corned beef, il-bacon, ċertu ġusis tal-bott u sosis varji. Iż-żieda tax-xirja medja kienet taqbess €2, ferm aktar miż-żieda li kien tal-Gvern għall-għoli tal-ħajja u dan fuq prodotti essenzjali biss. Desiree Grek għal Net News.